Qed ngħixu f'realtà fejn il-ġurnaliżmu reġa' qed jiġi attakkat u meddet. L-aħħar attakk fuq il-ġurnaliżmu nissel dubju fil-ġurnalisti u jekk dawn għandhomx iħossuhom medda waqt li jkunu qed jagħmlu xogħolhom u din id-direzzjoni li miexi lejha il-gvern, direzzjoni li hija waħda perikoluża. Kien dan is-sentiment li qasam l-editorjal ta' The Times of Malta kif saħaq li s-sens ta' mibeda u inċitament li kien evidenti 7 snin ilu meta ġiet assassinata Daphne Caruana Galizia għadu qed jirrenja sal-lum il-ġurnata, inkluż minn membri tal-gvern kif ukoll dawk viċin tagħhom. L-editorjal kompla jgħid li Roberta Bela qed jibqa' jattakka lil ġurnalisti kif ukoll l-organizzazzjonijiet oħra tal-medja u jinsinwa li huma parti mill-establishment. Dan meta Bela falla milli ċanfar lil Jason Mikallef li ħada qatta bla ħabel kontra ġurnalista indipendenti u ppubblika r-ritratti li ħata ċet tagħha. L-editorjal jispjega kif Mikallef ma kellu l-ebda dubju li jista' jagħmel dan mingħajr problema ta' xejn għaliex ma kienx se jsib l-oġġezzjoni tal-Partit Laburista jew ta' Roberta Bela nnifsu. L-editorjal spjega kif il-ġurnaliżmu indipendenti għandu rwol essenzjali f'soċjetà demokratika, tant li l-Kummissjoni Ewropea tad Drittijiet tal-Bniedem stess tiddikjara li l-Istat għandu obbligu li jissalvagwardja il-ġurnaliżmu ħieles. Meta Roberta Bela isib daru mal-ħajt, kompla jgħid l-editorjal, Roberta Bela jipprova jfarfar kull forma ta' responsabilità billi jgħid li dak li ġara ma seħħx meta hu kien Prim Ministru jew inkella iwaħħal fl-establishment. L-editorjal jitfaħtija tal-kriżi li għaddej minna pajjiżna fuq Roberta Bela kif l-amministrazzjoni li hu qed imexxi fallit milli tissalvagwardja kemm il-libertà tal-espressjoni kif ukoll id-demokrazija. Bl-editorjal item jgħid li Roberta Bela donnu l-lum qed isib l-ebda problema biex jitfal il-pilastri tad-demokrazija taħt deddita kemm lill-ġudikatura kif ukoll lill-ġurnaliżmu u din hi xi ħaġa meqjusa bħala ta' tkexkix għas-soċjetà Maltija.